Tajb, ħanaddu għal qari mill-Littra lill-Ebrej, kapitlu 11 minn vers 8 sa 12. Bil-fidi Abraham meta kien imsejjaħ, obda billi mar f'post li kellu jirċievi bħala wirt. U mar għala volja ma kienx jaf fejn sejjer. Bil-fidi abita fart il-weda bħala art stranġira. Ammar fit-tinet ma' Iżak u Ġakob il-werrita miegħu tal-istess weda. Għax kien qed jistenna il-belt li għandha s-sisien li l-arkitett u l-bennej tagħha huwa Alla. Bil-fidu wkoll Sara nfisha l-isterili, il-mara li ma setax ikollha tfal, irċevit l-abbiltà tikkonċepixxi. Saħansitra meta kien skadila żmien ġala darba ikkonsidratu fidil lil dak li wieħed. Għaldaqstant minn bniedem wieħed u dan virtwalment mejjed, twildu dixxendenti bħall-istilel tas-sema fil-kwantità u innumerabbli bħar-ramel mal-plajja tal-baħar. Amen. Diġà bdejna niltaqgħu ma' diversi eroj tal-fidi, semmejna Label, Henok, Noe. Illum ħanitkellmu dwar Abraham u għandna lista ġmiela ta' dawn il-karattri illi evidentament l-Ispiritu Santu iridna illi nkunu familjari magħhom il għaliex minnhom aħna nistgħu nisiltu xi tagħlim kif għandna nimxu Alla. Qabel għallimna illi għandna nimxu preferenza u nfittxu li nqimu lil Alla skont kif iridu. Noe, Henok, għallimna l-importanza ta' mixja fil-qdusija sabiex noġbu lil Alla u Noe il-fatt li bil-fidi rridu anke nippreparaw ruħna għal ġudizzju li għalkemm ma narawx u għadu ma ġiex irridu nkunu imħejja għalih. Noe li bena l-arka u hekk salva lilu nnifsu lill-familja tiegħu mid-dilluvju. Illum se nitkellmu dwar Abraham meta Alla itlaqqana ma' dawn il-karattri tal-antik, tajjeb, l-għonet għadhom friski, għadhom qed jinkellmuna, il-ħajja tagħhom hija relevanti għalina. Però nrodu attenti li maħniex ħannifissaw fuqhom bħalli kieku aħna ma nafdawx f'dawn il-karattri, dawn huma nies bħalna, tad-demm u l-laħam bħalna li Alla tratta magħhom aktarx. L-idea hi li Alla jrid jurina kif hu il-ħalliq tagħna jitratta magħna, kif jidħol f'relazzjoni magħna. Kif irid li jagħmilha magħna? Xi pretendi minna, x'qed jirrakjiedi minna. Bażikament Alla jitlob minna l-eżerċizzju tal-fidi, illi aħna nafdawh, illi aħna nimxu skont kelmtu, illi aħna bħalma għamel Abraham nagħmlu aħna wkoll. Illum Abraham nafuh bħala missier il-fidili. L-Apostlu Pawlu sejjaħlu hekk kemm il-darba. Missier dawk kollha li jemmnu. Għaliex? Għaliex Abraham iservina bħala modell illi jridu ħarsu lejh biex nifmu sewwa Alla kif iridna nafdawh. Kif iridna nafdawh. Abraham mela huwa ħanejdu hekk mostru huwa pattern. Il-pattern klassika mill-antik net. Fit-Testament il-Ġdid jissemma aktar minn 60 darba Abraham. Biex naraw forsi l-importanza li Alla kif tratta ma' Abraham. Tajjeb, ċertament Alla jibqa l-istess Alla u jitratta magħna wkoll. L-awtur lill-Ebrej jagħtih attenzjoni speċjali. Infatti, nitkellmu dwaru illum u anke l-ġimgħa d-dieħla. Abraham jibda biex jurina kif aktarx milli l-idea popolari tal-lum li jiena x'in irrid u meta rrid. Kapaċi nistieden il-Ġesu biex jiġi jammar f'qalbi, smajtu xi darba? Inviting Jesus into your heart, dik hija idea daqsxejn żbaljata f'jakka wisq. Aktarx l-idea hi li huwa Alla li jsejħilna. Huwa Alla li jsejħilna meta aħna qas biss inkunu qegħdin fiċċuh. Din huwa ħaġa li nitgħalmu minn Abraham. Fih naraw kif taslilna s-sejħa tal-Alla. Abraham kien pagan bħal bqija tal-pagani l-oħra ta' żmienu. Fi żmien kien jgħix fur tal-Kaldej li kien pajjiż pagan
U Alla ħaseb u ried u woġbu bona volontà tiegħu. Aħna nħobbu nitkellmu dwar il-grazzja tal-Alla li tasal lin-nies mhux għax ħaqhom imma għax Alla iridhom. Alla irid jesprimi magħhom l-imħabba il-ħniena speċjali tiegħu. U hekk naraw illi jagħmel ma' Abraham. Infatti fil-ktieb ta' Ġoswe jgħidilna illi kif Ġoswe qal lill-poplu hekk jgħid il-mulejqa ta' Iżrael missirietkom amru mill-qedem in-naħa l-oħra tax-xmara, Terah missier Abraham u missier Naħor. U taw qima lill-allat oħra. Qed jagħmilna ċarissima li Abraham ma kellux xi kwalifiki illi bihom iddistingwa li nnifsu bħala aħjar minn ħadd ieħor. Abraham mal-familja tiegħu kienu jagħtu qima lill-allat oħra. Kienu politeisti. Jaduraw Alla tfoloz. Alla oġbu illi sejjaħ lil-Abraham, tajjeb, sabiex bih jibda ħajdu hekk kapitlu ġdid fl-istorja tas-salvazzjoni. Bil-fidi Abraham meta kien imsejjaħ obda. Rridu nukkanċar fuq din il-ħaġa l-inizjattiva tal-Alla. Alla jibda biex isejħilna, mhux sempliċement stedina. Meta Alla jsejjaħ ukoll jagħtina l-qawwa, jagħtina illi aħna nirrispondu għal dik il-sejħa. Alla qallu biex jitlaq minn pajjiż, ismajna l-istorja, moqrija mill-Ġenesis 12, biex jitlaq minn pajjiżu li kien jgħix pajjiż komdu, pajjiż ċivilizzat. Llum għadna qed insibu l-iskavi fl-arkeoloġija kemm Ur tal-Kaldej u dak li nħawi kienu avvanzati ħafna mill-pajjiżi l-oħra tad-dinja. Abraham kien qed jgħix ħajja komda u Alla taħ li jixxennaq għal ħajja aħjar, għal eżistenza aħjar. X'inhi? Eżistenza f'xirka mal-Alla. Fatti jgħidilna Abraham imbagħad dera ifittex belt li għandha s-sisien. Tajjeb, inkredibilment aħjar. Min Ur tal-Kaldea allura ċiviltà avvanzata Alla għamlu nomadu. Għamlu bniedem illi m'għandux post, m'għandux dar, m'għandux fejn joqgħod. Infatti kien jammar fit-tinet, kien pellegrin. Palissa għaddejjin b'ritmu mhux ħażin din l-idea tant biblika illi hawnhekk mhuwiex pajjiżna, id-dinja mhijiex pajjiżna, aħna ninsabu in transit, għaddejjin għal xi ħaġa aħjar. Abraham kien qarib, kien frustier, anke meta wasal fil-Kanan, għex ħajtu kollha l-bqija ta' ħajtu bħala frustier. Ma kellux rokna ta' art, lief meta darba, meta metitlu Sara, kien sfurzat li jixtri għalqa bi prezz għoli ħafna sabiex jitfen lil martu flar ta' dik il-għalqa. Però Abraham Alla qallu qed tara din l-art, ħares lejn nofsinhar, it-tramuntana, il-vant u l-punent, din l-art qatt nagħtielek. Però Abraham miet mingħajr ma rċieva l-art. Għala. Għaliex Alla kellu xi ħaġa wisq aħjar għal Abraham, għalina li nemnu bħala Abraham, minn sempliċement eżistenza fuq din l-art. Alla rrid biex jibda joftmu minn dik il-xenqa illi rrid il-kumdità issa u rrid il-rikkezzi issa, bħal meta toftom tarbija. Tarbija li hija marbuta momma imbagħad ħatibda tgħix ħajja aktar indipendenti. Alla irrid jilliberana mill-ħakma ta' din id-dinja sabiex inkunu tiegħu. Hekk qed jagħmel magħna, sejħilna minn din id-dinja u għal xi żmien qed iħallina f'din id-dinja, nifhmu din? Bibja tgħidilna intomx tad-dinja. Ġesu nnifsu jgħidilna. Mhux intom għażiltuni, ma jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħtu l-frott. Li kieku kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobb il-taħ, imma peress li intom m'intomx tad-dinja, imma jiena għażiltkom il-barra mid-dinja, għalhekk id-dinja tobgħodkom. Bħala pellegrini, postna mhuwiex hawn. Alla sejħilna mid-dinja qiegħed ħallina għal xi żmien f'din id-dinja
sabiex jippreparana għal ħajja wis aħjar. L-Apostol Pawlu infatti jaċċenna ħafna fuq din is-sejħa tal-Alla. Naġanet mhux sempliċement stedina, ma Alla jibda biex jitratta magħna billi jsejħilna. Jsejħilna blatt tal-grazzja tiegħu. Lill-Korintin Pawlu jgħidilhom intom taraw ħuti s-sejħa tagħkom. U jridna li aħna nikkonsidraw x'kienet din is-sejħa tagħna. Kif mhumiex ħafna l-orrif skont il-ġisem, mhumiex ħafna setanin, mhumiex ħafna n-nobli huma msejħin. Ħas madwarna ma ħadd li huwa miljunarju, ma ħadd li huwa xi intellettwali, ma ħadd li huwa xi filosofu. Nis komuni, vera, naqblu mal-ħadin nis komuni. Nis komuni li la nissemmew fuq il-medja, la nissemmew fuq il-gazzetti, nis komuni. Mhumiex ħafna l-orrif, mhux ħafna. Anzi, Alla għażel ħwejġ boloħ ta' id-dinja biex ħawwat il-orrif, Alla għażel il-ħwejġ dajfa biex ħawwat il-ħwejġ qawwija, Alla għażel il-ħwejġ baxxi tad-dinja, u ħwejġ imsebilħin Alla għażel iva ħwejġ li mhumiex biex ixħejjen il-dawk li huma. U għaliex Alla jagħżel lin-nies komuni bħalna. Għaliex? Hemm raġuni waħda. Biex ebda bniedem ma jiftaħar qudiemu. Abraham ma setax jgħid jiena kont aħjar minn ħuti. Jew aħjar miċ-ċittadini sħabi ta' Ur tal-Kaldej. Ma setax jgħidha. Kien wieħed bħalhom. Frattant Alla oġbu illi sejjaħlu. Oġbu jsejjaħlu. U sejjaħlu għal ħajja isseparata. Illi mhux ħanimxu mal-kurrent ta' id-dinja bil-ħmieġ u bil-korruzzjoni morali illi jisa tixxampla fihom. Imma rridu nieħdu stand kontra l-ħażen. Hija sejħa għal ħajja mifruda għal Alla. Fil-Ġenesis 17 meta Abraham kellu 99 sena, il-mulej der l-Abraham qallu jien El Shaddai. Jien Alla omnipotenti, Alla li jista' kollox. Imxi qudiemi u kun perfett. U l-istess ħaġa jgħidilna Sidna Jesu Kristu. Kunu mel intom perfetti bħalma missierkom fis-smewwiet huwa perfett. Hija sejħa għal ħajja separata, hija sejħa wkoll għal ħajja marbuta mal-Alla permezz ta' patt. Alla għamel patt solenni magħna. Għamlu ma' Abraham, tajjeb, ikkonfermaħ ma' Abraham, ma' Isaac, ma' Jacob, u finalment Alla jikkonferma wkoll il-patt tiegħu magħna. Patt ġdid magħna, patt superjuri, patt aħjar. Issa naraw kif Abraham allura irrisponda għal din is-sejħa ta' Alla. Abraham bil-fidi obda. Dejja l-ewwel ħaġa li żied bażika li żied ovvja. Il-fidi tagħna f'Alla tirriżulta f'ubbidjenza. Hija fidi responsiva. Fil-Ġenesi 12 nerġgħu naqrawh għal darba meta Alla qallu oħroġ minn artek u minn niesek u minn dar missierek lejn l-art li se nurik u nagħmel minnek ġens kbir mela għandna l-kmand, issa l-weda nagħmel minnek ġens kbir u nbirkek u nkabbar ismek u inti tkun barka. U nbirkek minn nbirkek. Għalhekk Abraham telaq. Ara kemm importanti din. Għalhekk la darba ġietu s-sejħa ta' Alla, Abraham telaq bħalma qallu l-mulej. Il-fidi biex tkun ġenwina, biex tkun dik il-fidi illi toġob il-Alla, trid tkun fidi ubbidjenti. Jekk inti tiftaħar illi temmen il-Bibbja u temmen f'Ġesu, però m'hemmx ubbidjenza għal kmandamenti tiegħu, mela dik il-fidi tiegħek hija falsa. L-aktar hija dubjuża ħafna. Għaliex il-fidi vera twassal għal ubbidjenza. Għalfejn issejħuli sit u ma tagħmlux dak li ngħidilkom jiena. L-iżjed ħaġa ovvja. Bil-fidi Abraham obda billi mar f'post li kellu jirċiev bħala wirt u mara la volja ma kienx jaf fejn sejjer. Il-fidi, jekk jiena ngħid li jiena nafda f'Alla, il-ħajja tiegħi turi bl-imġiba tiegħi, turi bid-diskors tiegħi, turi bil-ħsibijiet tiegħi illi jien ta' bilħaq qiegħed nafda f'Alla. Infatti l-Apostol Pawlu jgħid illi irċieva l-apostolat, ġifi irċieva il-mandat biex
jaħdem u jservi lil Kristu bħala apostlu biex iġib l-ubbidjenza tal-fidi fost il-ġnus kollha għal ismu. L-ubbidjenza tal-fidi. X'inhi din l-ubbidjenza? Ubbidjenza li ħirġa palma għandek żerrija, dik iż-żerrija meta tinżera tieħu l-ħajja ħad tiffjorixxi fi pjanta li tagħtik il-frott tagħha. Il-fidi tintwera b'ubbidjenza sempliċi. Abraham obda aħna wkoll jekk narfu lil Abraham bħala missierna jeħtieġ innobdu bħalu. Però tinnotaw illi meta ngħidu nemnu ma jfissirx li nafu kollox, ma nafux kollox. Abraham tela minn pajjiżu fuq il-mandat tal-għallu mur oħroġ minn pajjiżek fart li se nurikjena, però ma kellux idea, ma kellux iċkeħjiel xart i. Kemm hija mbeda, kemm hija kbira, hix sabiħa jew kera. Abraham obda. Avolja ma kienx jaf kollox. Però l-fidi taf biżejjed biex tasal. Biex tasal fejn għandha tasal. Għaliex għax tafda lill-prekursur illi daħal qudiemna, daħal qabilna. Abraham obda billi mar f'post illi kellu jirċiev bħala wirt u mar għala volja ma kienx jaf fejn sejjer. Meta ngħidu fidi ma jfissirx li aħna frasna għandna xi enċiklopedija ma tispiċċa qatt ta' tarif. Ma jfissirx il-kapaċi nirrispondu kull mistoqsija. Ma jfissirx illi għandna s-soluzzjoni għal kull dilemma, għal kull enigma tal-ħajja, ma jfissirx hekk. Jfisser li nafdaw falla, li huwa omnipotenti, li huwa ta' erf li ma jitfissirx u aħna qegħdin nafdaw ħajjitna, il-futur u l-eternità tagħna f'idejh. U jaf, u kapaċi, mhux aħna. U allura jekk hija il-kwistjoni kif kultant jiċċikawna jgħidulna fil-ġenna, min jaf, mela xi darba rajtu għall-ġenna, tifhem, ma rajniex, però nafu illi teżisti fuq l-awtorità tal-kelma ta' Alla. Il-ġenna ma nafux. Tafu illi sal-bieraħ kont ma' grupp ta' 7 l-Italja u morna Bergamo u iddeċidejna wkoll morru Como. Issa ħadd minna kien mar Como. Ħadd minna. Smajna dwaru, però ħadd ma kellu liċ kan idea x'inhu dan Como. Però konna nafu triq għalem. Konna nafu triq għalem. Tejju li kif? Sempliċi ħafna. Konna nafu sewwieq ta' esperjenza, sewwieq affidabbli li joħodna hemm. U allura meta ftemna il-prezz kemm se tiġina, sempliċement biżna għal fuq il-minibus tiegħu, irbatna jdejna, irrilassajna għax konna nafu li hija kwistjoni biss ta' żmien qabel ma naslu Como. Dik għal fidi. Fidi naturali, kif iħin kollu li aħna nafdaw xulxin. Issa, l-istess ħaġa għal-ġenna. Il-ġenna ma rajniex, ma nafux fejni, pero nafu triq għalem. Ġesu, darba bil-disċipli miġburin madwaru għalilhom tħallux qalbkom titħawad, intom temnu falla u temnu fija wkoll. Intom tafdawni u qegħdin turu matul dawn l-aħħar snin kemm intom qegħdin tafdawni, imxejtu miegħi, tallimtu minn għandi. U issa qed jgħidilhom f'dar missieri hemm ħafna majjar, kieku ma kienx hekk kont ngħidilkom. Però jiena sejjer ħej post għalikom. U jekk immur ħej post għalikom se nerġa' niġi u nħodkom għandi biex fejn kun jien tkunu intom ukoll. U fejn sejjer jien tafu u tafu għat-triq għalilhom. Tafu għat-triq. Qed jirreferi għall-ġenna, dar missieri. Tajjeb, Tomas qabbesu għallu mulej, ma nafux fejn sejjer u kif nistgħu nkunu nafu t-triq. U tafu it-tweġiba famuża li taħ Ġesu Kristu. Ġesu għallu jienu għat-triq. Jienu għat-triq. Mela l-ġenna ma nafux fejn nafu li qiegħda ma nafux li ma direzzjoni, ma nafux. Però nafu triq. U dik għal-fidi. Għedin inserħu fidejn dak il qed jgħidilna intom qegħdin tafdawni. Qegħdin tafdawni u tafu triq għalhemm ukoll. Jien innifsi triq bħalma aħna kellna sewwieq.
u beda jilwi u joħroġ minn triq u jaġi jidħol f'oħra. U aħna relax. Għaliex? Għax konna nafu li eventualment se naslu fid-destinazzjoni mixtieqa Como. Hekk taħdem il-biċċa xogħol. Jien huwa triq. Però id-differenzi hawn. F'Komo tista' tasal minn Trieste, minn Ruma, minn Bologna, minn Venezia, minn Padua, minn Turin, minn 1000 triq tista' tasal in Como. Dit darba għal-ġenna triq waħda hemm. Jien huwa it-triq. U ħadd ma jiġant il-missier ħlief bija. Di differenza kollha. Abraham emmen falla, ma kienx jaf x'pajjisu, ma kien jaf xejn prattikament dwaru. Però afdaħ. Daħal qed nisma' dokumentarju fuq Billy Graham minn kien għadu żagħżugħ fid-dar tommu imbagħad meta konverta u beda il-Ministeru tiegħu bħala evanġelista u iġibu jgħid meta fi stadju bikri ħafna tal-Ministeru tiegħu. Jgħid li talab il-Alla u għallu mulej ma nafx xi trid minni. Iżda hawn jien għamel bija kull ma trid int. U dik għandu tkun rispons tagħna. Ma nafux kollox. Ma nippretendux li aħna xi orrif kbar. Però l-erf tagħna jikkonsisti fil-li qegħdin nafdaw falla l-imbierek. Okay? U allura bekk kapaċi nimxu ħajja pellegrina bħalma għamel Abram. Abram bil-fidi abita jew ammar fart il-weda bħala art stranġiera. Għallu dill-art hija tiegħek, però frattant matul ħajtu kollha għex fija bħala stranġier, bħala barrani. Ammar fit-tinet ma' Isaac u Ġakob il-werrieta miegħu tal-istess weda. Notaw il-kontrast, il-differenza minn abitazzjoni komda f'dar, lussuża, armata b'kollox, fur tal-Kaldej, u issa l-bqija ta' ħajtu qiegħed jixjieħ ta' 75 sena. Qiegħed jammar fit-tinet. Tinda li tista' tiżarma u tarma f'ħakkatajn. Tinda li bil-kem toffrilek refuġju mill-elementi ta' xita, ta' xemx. Il-mixja pellegrina. Alla jitjallimna illi hawnhekk ma nistawx nitfaw l-ankri. Nibqgħu għaddejjin, mexjin minn dinja għal dik li ġejja. L-avvanz għal-pellegrin, il-famuż allegorija ta' John Bunyan, illi grazzi lil-mulej qegħdin nistudjaw. Kull nhar erba' it-titolu sħiħ tagħha huwa l-avvanz tal-pellegrin minn din id-dinja għal dik li għad trid tiġi. U dik hija l-lezzjoni latina Abraham. Abraham flok ma qal aħjar għasfur fidejk milli mija flajru emmen fil-weda tal-Alla. Meta ma kellu xejn fil-konkret. Dam jistenna biex ikollu iben ħafna snin. Darba d-dejja. Martu, tagħtu parir, idħol mal-qaddeja tiegħi ħajkollok iben minna u dak li ben ikun tagħna, u hemmhekk żgar ovvjament, wera li nuqqas ta' paċenzja, wara 25 sena Alla ta' ħiben, Isaac. U saħansitra miet meta marċieva ebda porzjon tal-art prattikament. Aħna bħalu. Pietru lil-mulej Ġesu darba qallu, mulej aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Tiftakruha? F'Mark 10. Aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. U Ġesu wieġbu bil-qallu tassew ngħidilkom m'hemm ebda bniedem li telaq id-dar bħalma għamel Abraham fl-aħħar mill-aħħar. Jew ħutu subien, jew ħutu bniet, jew l-missieru l-ommu, l-martu, u liedu, artijiet minħabba fija u minħabba l-Evanġelu illi ma jħux jew ma jirċevix mid-darba issa f'dan iż-żmien djar u ħwa subien u bniet, ommijiet, u liet, artijiet, bil-persekuzzjonijiet u fid-dinja li ġejja, isimgħuha, fid-dinja li ġejja il-ħajja eterna. Ġifieri il-ħajja tagħna tmur lilin mill-qabar.
li lin minn dak li qegħdin nesperjenzjaw bħalissa. Alla qiegħed iħejjina bħal m'għamel Abram qed jiftomna mill-attrazzjonijiet midimba ta' id-dinja biex jippreparana għal xirka perfetta miegħu fil-ġenna. Għalhekk l-Apostlu Pietru jgħid kemm il-darba li aħna orba f'din l-art. Meta kiteb l-ewwel ittra tiegħu, innutaw kif jindirizza lill-Kristjani jgħidilhom Pietru, Apostolu Ġesu Kristu, lill-orba mxerdin fil-Pontus, fil-Galazja, fil-Kappadoċja, fl-Asja u fil-Bitinja. Imxerdin, u li tallaw imxerdin mad-dinja, imxerdin. Id-dinja mhijiex pajjiżna. U jsejħilhom orba, frustieri, pellegrini. Il-pellegrin jgħaddi bil-minimu. Ma jippruvax iġor l-affarijiet kollha, imma jipprova jgħaddi bil-minimu u jservi l-Alla kuntent il għaliex finalment se jasal fejn għandu jasal, se jasal fid-destinazzjoni tiegħu. Aħna mela nimxu bil-fidi, mhux bil-vista jgħidilna l-Apostlu Pawlu. Mhux bil-vista, mhux b'dak li jaraw għajnejna. Idu attenti li ma ninqabdux naraw dak kemm qed ikollu suċċess, qed tara qed jevita t-taxxi, qiegħed jipprova jasar dak li jkun għaliex qed jibni il-karriera tiegħu għaskapitu tal-proxmu tiegħu. U hemm ċans li ngħiru għalih. Dik hija bluha. Iridu nidraw nimxu bil-fidi fil-weda talla, mhux bil-vista. Ħaġa oħra illi naraw f'Abram illi tajjeb nifhmuha. F'Abram naraw illi l-fidi jeħtieġ tistenna. Għalhekk il-fidi, l-imħabba u t-tama, dawn it-tlieta jibqgħu. Dawn it-tlieta. Illi jalfu l-xulxin, illi jeżistu flimkien. Ma stax teħki waħda minnhom, jew tnejn minnhom. Fidi, tama u mħabba. Għaliex? Għax il-fidi bil-forsi tistenna. Jekk Alla tagħna weda, dik il-weda se sseħħ aktar l-qudiem. Pentekostali jżbaljaw il għaliex jaħsbu li l-weda tal-Alla hija issa stess. Ma taħdimx hekk l-ħaġa. Ma taħdimx hekk. Alla wedna saħħa, wedna ġisem immortali, wedna ġisem perfett, ġisem li ma jitħassarx. Iva, wedulna. Ma mhux fid-dinja. Irridu nidraw nistennew u hija waħda mid-dixxiplini l-aktar diffiċli li tistenna. Imqar meta qed tistenna l-karozza tal-linja fuq il-bus stop. Turi kemm inti paċenzjuż jew nieqes mis-sabar kultant. Li jkollok is-sabar, il-perseveranza, li tantiċipa it-twettiq tal-weda, li taf li l-weda għada pitada xi darba oħra se tkun imwetqa. Fis-salmi naraw kemm il-darba il-dawn l-antenati tal-fidi tagħna kif jesprimu l-nfushom. Salm 27 pereżempju David jgħid x'kien jiġri minni kieku m'hemmx li nara t-tjieba tal-mulej fl-art tal-ħajjin. Ġifi kien lest jistenna. It-tama fil-mulej jgħid, żomm sħiħ. U għawilek qalbek, iva ngħid jien. It-tama fil-mulej. Jew aħjar stenna lil-mulej. Eżattament kif jgħid ukoll Iżajja, dawk li jistennew għall-mulej iġeddu saħħithom, jittajru bil-ġwienaħ bħal lajkli, jiġru ma jajjewx, jimxu u ma jinkeddux. Il-fidi tenna mela biex aħna nistennew. Abraham stenna it-tarbija tiegħu, dik it-tarbija ingħatatlu kif għattilkom 25 sena wara. U għadu sal-lum jistenna li jirċievi l-art. Alla qallu din l-art ħantielek. Però tafu x'se jiġri? L-Abram u l-nislu se jittieħ mhux biss l-art tal-Kanan, mhux biss dik il-biċċa feles ta' art jekk tara fuq il-globu hija feles ta' art żgħira. Alla se jagħti id-dinja kollox kull mandu lill-uliedu. Jekk tasbu qed nivvintaqraw Rumani 4 vers 13. Da bħal meta jiena ngħidlek fl-aħħar tax-xahar minn ebda raġu ħantik 100 euro. U jasal l-aħħar tax-xahar flok mantik 100 euro ntik €1,000,000. Inkun ksirta l-weda tiegħi. Mhux tal ma kunx ksirta,
tal-nkun mort over and above tal-weda tiegħi. U għallek ħajamel ma' Abraham. Allora ħantik l-art, pero finalment sejtih id-dinja. Imberkin il-mansweti għaxat jirtu l-art. Jirtu l-art. U allura hemm dik il-mistennija. Abraham miet bla ma irċieva il-wedi kollha talla. Irċieva ftit minnhom. U da jurina allura li Abraham għadu jgħix. Alla mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin. Lezzjoni ta' jiena ċaru tont Sidna Ġesu Kristu. Alla mhux Alla tal-mejtin. Abraham għadu jgħix fil-preżenza tal-Alla. U dawk il-wedi li għat jonsu Alla għat irid jagħtihom. L-istess ħaġa aħna. Aħna nafu li Kristu għat jirritorna sabiex jagħmilna werrieta mhijiex vera. Però ma nafux meta, ma nafux kif. Però nafu l-fatt. Nistgħu diġà nsejħulu fatt li Kristu għad jirritorna sabiex jiġborna fiħdanu, jiġborna miegħu. Meta? Ma nafux. Anzi, jiena ngħid laqqas irrid inkun naf. Għax Alla oġbu illi ma juriniex iż-żmien. L-ewwel Tessalonikin 5. Pawli jgħidulhom issa fuq iż-żmien u l-ħin ħuti ma nkomx għalfejn nikbilkom illa għaliex intom stess tafu sewwa li jum il-mulej jasal bħal ħallil bil-lejl. Alla żamm dik l-informazzjoni għalih innifsu. Ma nafux meta u lanqas nafu kif xi ħadd minna jista' jimmaġina kif Alla taqajjem l-umanità kollha, l-bnedmin kollha li għatgħixu fuq l-art mill-mewt. Kif? Ma nafux. Imma nafu l-fatt. Nafu l-fatt li diġà Alla qajjem il-libnu minn bell-imwiet l-ewwel frott ta' dawk li mietu, ta' dawk li raqdu. Ma nafux kif. Però naf il-dak li qal li għat jiġi żmien, għat jiġi l-jum meta dawk kollha li jinsabu fl-oqbra jisemgħu leħnu joħorġu. Dawk li għamlu l-ħażen għal qawmien tal-kundanna, dawk li għamlu t-tajjeb għal qawmien tal-ġustizzja. U allura aħna qegħdin nafdaw fih. L-avvent ta' Kristu, l-fatt li Kristu qatt jerġa' jiġi jidher illi ddawwar issa għaddew sekli ta' snin. U l-Bibja tgħid ġej dal-waqt. U meta dal-waqt? Nafdawh. Pietru jgħidilna illi ma jdumx il-mulej ma jseħħ il-weda tiegħu bħal ma jaħsbu xi ħud illi għad idum. Imma u jistabar għal żmien twil magħna għax ma jridx li xi ħud jintilfu iżda il-koll jaslu għall-indiema. Alla għandu ulied minn kull ġenerazzjoni mill-bidu minn qabel sal-aħħar kif għadna. Dawk uliedu jeħtieġ li jinġabru, jeħtieġ li jindmu, jeħtieġ li jdur li Alla. U allura Alla qed jistabar magħna. Ebda wieħed minn tiegħu mhux se jkunu nieqsa. Ġesu jgħid jiena inqajjimhom fl-aħħar jum, il-missier ta' omli u huma jiġu għandi u jien inqajjimhom fl-aħħar jum. Abraham stenna u aħna rridu nistennew. Abraham kien jistenna l-belt li għandha s-sisien li l-arkitett u l-bennej tagħha huwa Alla nnifsu. U din belt hija deskritta lina b'mod simboliku ovvjament, b'mod anke poetiku fl-aħħar paġna tal-Iskrittura fejn jgħidilna jien Ġwanni rajt il-belt qaddisa, Ġerusalemm il-ġdida. Nieżla minn għand Alla mis-sema, imħejjija qisha għarusa imżejna għal żewġa u smajt leħen qawwi mis-sema jgħid ara l-amara t'Alla hi mal-bnedmin, ġifieri Alla se jgħix mal-bnedmin u hu jagħmar magħhom u ma jkunu l-poplu tiegħu u Alla stess ikun magħhom u jkun Alla tagħhom. Din hija l-belt li Abraham stenna, din hija l-belt li nistennew aħna. Alla ta' fidi waħda lill-uridu kollha tul il-ġenerazzjonijiet kollha. U għana ninsabu f'din il-linja ta' nies fidili illi ngħidu huwa wisq aħjar li ngħixu bħala pellegrini milli ngħixu fur tal-Kaldej. Avolja tkun art sinjura, art ċivilizzata,
L-Apostlu Pawlu jgħid infatti illi aħna nafu illi jekk l-amara tagħna tal-art ta' tittinda tiġġarraf, jiġifieri jekk aħna fiżikament immutu, għandna dar mibnija minn Alla, amara mhix maħduma bl-idejn, eterna fis-sema. Aħna nirraġunaw u ngħidu li huwa aħjar fis-sema milli hawnhekk. Ovvjament, għandna ministeru x'inwettqu, kull wieħed waħda minna għandna vokazzjoni x'inwettqu. Però nnotaw x'jgħid aktar quddiem l-Apostlu Pawlu. Aħna dejjem qalbna qawwija, dejjem konfidenti. Billi nafu li sakemm aħna fil-ġisem, aħna se nkunu imbedin mill-mulej, għax aħna nimxu bil-fidi u mhux bil-vista. Aħna għandna qalbna qawwija ngħid jien u rridu aktarx li noħorġu mill-ġisem u nagħmru mal-mulej. Dan huwa diskors ta' bniedem ta' fidi. Ta' bniedem li jaf li l-weda tal-Alla ma tistax tfalli. Huwa impossibbli. Huwa impossibbli li Alla jarmi jew jiddiżonora kelmtu stess. Kelmtu hija għal dejjem stabbilita fis-smewwiet. Għal dejjem stabbilita fis-smewwiet. U allura ma tistax tiġi nieqsa, ma tistax taqma l-art. Ma tistax taqma l-art. Meta Alla jsibna, meta Alla jsejħilna u jixħet iż-żerrija tal-fidi fina. U aħna wieġbu. Allura dik il-fidi tkun dajfa, vera? Tkun dajfa. Hekk ġrala Sara. Sara, meta il-mulej ma' żewġ anġli mar iżur l-Abraham u għallu bħallum sena. Bħallum sena. Se jkollok dik it-tarbija li nawettek. Nerġa' niġi għandek bħal da żmien sena. U wara Sara martek ikollha tifel. U Sara semet dan fil-bib tat-tinda li kienet warajh, kien qiegħda tissemmalhom kif jagħmlu ċertu nisa u ċertu rġiel ukoll. Li jħobbu jissemmaw. U din qed tissemma d-diskursata għaddejja. Issa sew Abraham u sew Sara kienu mdaħlin fi żmien. Kien qatal Sara dak li s-soltu jkollhom in-nisa. Kienet laħqet xjaħet. U qatt ma seta' jkollha tfal din għal ġieħna. Għalhekk Sara daħqet f'qalba kif semet lil mulej qed ikellem imra kien anġlu, jew kien sempliċi raġel. Daħqet f'qalba. Billi qalet wara l-xjaħt se jkolli Lena u sidi li hu xieħ ukoll. U l-mulej qal l-Abraham għaliex daħket Sara billi qalet tassew nila tarbija meta jinxjaħt x'atturi hawnhekk Sara li għandha fidi dajfa. Mimlija bid-dubju, mhix qed niżżilha din. Mhux qed niżżilha din u forsi ngħidu nissimpatizzaw magħha, kienet tħarslen ġisimha, qatt ma kellha tfal, xjaħet issa, impossibbli. Imma nnutaw x'jgħid il-mulej. Ewwilla hemm xi ħaġa tqila ħafna għall-mulej. Bħal da żmien sena nerġa' niġi għandek u Sara jkollha tifel. Alla jerġa' jirrepeti l-weda tiegħu. Għaliex? Għax qed isib id-dubju. Qed isib id-dubju. Imma mbagħad Sara ċaħdet billi qalet ma tħaġ għax kienet beżana. Imma l-mulej qalilha iva tħaqt. Alla jsibna ċkejknin, jsibna dajfa, debboli fil-fidi tagħna, però ma jaqtax qalbu minna għaliex għax jaf li l-omnipotenza tiegħu u l-għan tiegħu u l-intenzjoni tajba tiegħu tirbaħ fuq il-bluwa, tirbaħ fuq l-inkredulità tagħna, tirbaħ fuq id-dubji tagħna. Għalhekk l-awtur jgħidilna bil-fidu wkoll Sara infisha. Sara li bdiet billi kienet ċettika, kienet dubjuża. Sara infisha l-isterili irċeviet l-abbiltà biex tikkonċepixxi biex toħroġ tqila ġifieri. Saħansitra ma kien skadila żmien. Ġala darba konsidratu fidi lil dak li wieħed. Għaliex Sara hawnhekk tissemma wkoll bħala eroina tal-fidi issa. Għaliex bdiet mid-dubju, ma baqgħetx fid-dubju. Issaħħet fil-fidi tagħha. Issaħħet fil-fidi tagħha. Għaliex? Għax ikkonsidratu fidil lil dak li wieħed. Ifhmuha sewdi. Sara ma baqgħetx iddubita. Għaliex qalet Alla fl-aħħar mill-aħħar u Alla omnipotenti. U kapaċi jagħmel li isseħħ
il-weda tiegħu. Ikkonsidratu għamel assessment dwar Alla. Minu dan Alla li temmen fih? U Alla ċkejken limitat? Jew Alla El Shaddai, Alla omnipotenti, Alla li ħalaq is-semawit u l-art bir-rieda tiegħu stess. ħajkun id-dawl u kien id-dawl. Minu dan Alla li temmen fih? Għalhekk il-ġimgħa l-oħra l-awtu jgħidilna li min jesaq li Alla jeħtieġ jemmen l-ewwel li Alla li Alla jeżisti u li wkoll isir premjatur ta' dawk li jfittxuh sewwa. L-ewwel artiklu li tittemmen dwar Alla hija li Alla huwa l-ħalliq tas-sema u l-art. U dak kollu li jeżisti sar sempliċement bir-rieda ta' Alla. Ekku, Sara meta kkonsidrat l-Alla imbagħad kibret fil-fidi tagħha. Wallu l-fidi mhix sentiment, mhix feeling, mhux feeling good. Dik mhix fidi. Għax imbagħad jinbidel it-temp u tidħol ġo sħaba griża u titla' fil-fidi tiegħek. Dik mhix fidi. Il-fidi mhix emozzjoni, mhux buri psikoloġiku. Hija r-riżultat ta' assessment morali tagħha li inti taqra l-Iskrittura u Alla qed jgħidlek kif inhu, minhu, u Alla tal-patt, u Alla li jagħmel weda bil-weda jżomma infallibilment. U allura inti ħadd twieġeb għal dik il-weda tiegħu, u x'vera. Għalhekk jgħidilna Ġwanni fl-ittra tiegħu, kapitlu 5 vers 10, jgħidilna min jemmen fl-iben għandu fih ix-xhieda, min jemmen f'Ġesu Kristu għandu fih ix-xhieda. Min ma jemminx f'Alla jagħmel lilu giddieb. Meta ma temminx l-Alla, qed tgħid b'mod l-aktar dirett Alla huwa giddieb. U mhux denju li jiena naftaħ. Min ma jemminx l-Alla jagħmel lilu giddieb għax ma jemminx ix-xhieda li ta' Alla għal-ibnu. U din hija x-xhieda li Alla tagħna l-ħajja eterna u din il-ħajja hija f'ibnu. Ġwanni qed jikkonċentra il-ħaġa l-aktar fundamentali tal-fidi tagħna. Li aħna għandna l-ħajja eterna minħabba ibnu Ġesu. U allura għalhekk jeħtieġ li aħna nafdaw fih. L-aħħar ħaġa illi Abram jurina dwar il-mixja tagħna mal-Alla. Il-fidi li Alla jagħtina twassal għal riżultati meraviljużi u sorprendenti. Bil-fidi jgħidilna għaldaqstant minn bniedem wieħed. Innutaw ir-riżultat Abram li jagħmel l-Alla x'ġara minn dik il-ħajja waħda partikolari ta' Abraham. Għaldaqstant minn bniedem wieħed u dan virtwalment mejjed ma kienx jott da. Bioloġikament ma setax ikollu wlied. Minn bniedem wieħed u dan virtwalment mejjed twieldu dixxendenti bħall-istilel tas-sema fil-kwantità. U innumerabbli bħal-ramel mal-plajja tal-baħar. Kull meta mmur il-qajjenza jew xi plajja sabiħa tal-Gżejjer Maltin niftakar fil-weda tal-Alla li Alla se jkollu li daqs ir-ramel tal-baħar, daqs l-istilel li hemm fis-sema. Darba Alla ħarġu l-Abram qallu oħroġ mit-tinda tiegħek, ħares lejn il-kwiekeb, kien bil-lejl, ħares lejn il-kwiekeb. Kien għaddu bla tfal. Qallu qed taram dak il-kwiekeb, qallu daqshekk ieħor ħajkun nislek. U ekku, Alla qed jiġbor dixxendenti ta' Abraham, min huma ta' dixxendenti nies li jemmnu f'Alla bħalma jemmenu. Għalhekk insejħulu missierna Abraham. Alla illi jagħti dil-fidi li bija isiru ħwejjeġ meraviljużi. Pawlu jgħid Filippin 4:13. Kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu illi jagħtini l-qawwa. Kollox xiex. Mhux li jtir, mhux li jgħix taħt l-ilma, x'qed jgħid? Kollox nista' nagħmel. Kapaċi nagħmel ir-rieda kollha tal-Alla għalija. Kitab dak id-diskors meta kien fil-ħabs, meta bil-kemm kellu xiekol. Meta kien mitlu anke mill-meħbibu stess. Kollox nista' nagħmel. Dawn huma r-riżultati tal-fidu x'vera. L-istess Pawli jgħid issa lil dak li kapaċi jagħmel wisq aktar minn dak li naħsbu jew nimmaġinaw. Skont is-seta tiegħu li taħdem fina, li qiegħda topera fina. Lilu tingħata l-glorja permezz ta' Ġesu Kristu fil-Knisja tiegħu
qabel kull żmien issa u għal dejjem. Efesin 3 vers 20. Alla kapaċi jagħmel wisq aktar. Jekk inti maqbud minn xi vizzju, minn xi drawa ħażina, minn xi relazzjoni ħażina, Alla kapaċi jagħmel wisq aktar milli taħseb. Tillimitax il-Alla. Iddubita lek innifsek. Armi lek innifsek. Però iġri għar-rifuġju f'Alla li kapaċi jagħtik il-qawwa. Kapaċi jagħtik il-qawwa. Abraham jurina illi bil-mixja tiegħu, bil-mod kif irrisponda sejħa Alla, bil-mod kif stennieh lil Alla, bil-mod kif qabad mal-weda tiegħu, illi hekk ukoll irridu nagħmlu aħna. Uliet Abraham. Min huma uliet Abraham? Min huma? Mhux dawk illi għandhom discendenza fiżika biss illi twassal lura għal Abraham, u ċoħ il-Lut. Il-Lut huma discendenti fiżiċi ta' Abraham. Però Bibli tagħmilha ċara Galatin u Rumani. Studjawhom sewwa. Illi l-ulied vera ta' Abraham huma dawk li jemmnu bħalma jemmen Abraham. Bħalma jemmen Abraham. Ġwan il-Battista ċanfarhom il-Lut. Il-ġew għandu mingħajr indiema għal kurżità u għalilhom toqgħodux tgħidu Abraham missierna għax Alla kapaċi minn dal-ġebel. Iqajjem Abraham, iqajjem uliet il-Abraham. Imma hawn nies li jirraġunaw għax jiena twilit fil-Knisja Kattolika Rumana u ħanibqa' hekk għax dik jew forsi għax jiena Evanġeliku għax għamel deċiżjoni tiegħu għax irċieva lil Ġesu f'qalbu meta ħasebu li rċevih. Qed allura issa ħobżu maħbus u żejtu fil-kus. Ma rridux nirraġunaw hekk. Uliet Abraham huma dawk li jemmnu bħalma jemmen Abraham. Ġesu kellu kontinwament kwistjonijiet mal-Lut illi kienu qegħdin jafdaw fihom infushom. Aħna missierna u Alla u missierna bdew jgħidulu. Aħna uliet Abraham bdew jgħidulu. Ġwanni 8 vers 29 Ġesu jirrispondihom jgħidilhom missier u Abraham qalu Ġesu għalilhom kieku intom uliet Abraham tagħmlu l-emejjel ta' Abraham. Smajtuha? Abraham obda meta rċieva il-sejħa Alla. Obda, ħazzjoni. Dawn baqgħu b'nuqqas tandiema. Baqgħu memnux Ġesu Kristu. Baqgħu warbuh. Kieku intom uliet Abraham tagħmlu l-emejjel ta' Abraham. Immissa qed tfittxu toqtluni bniedem li qalilkom il-verità. Li smajt minn għand Alla. Dan m'għamlux Abraham. Abraham feraħ bil-kelma ta' Alla. Qabad sod magħha. Għex fid-dawl tagħha. Mhux vera. Għalilhom Ġesu kieku Alla kien missier kontu tħobbuni. Għax jien minn għand Alla ħrieġtu ġejt. U lanqas ma ġejt mir-rajja, imma hu batni. Għaliex ma tifhmux id-diskors li qed ngħidilkom? Għax ma tistgħux tisimgħu kelmti. Intom uliet missierkom ix-xitan jgħidilhom. Kemm il-kapaċi l-bniedem ikun imqarraq. Li jiftaħar bih innifsu, jiftaħar bid-discendenza tiegħu, jiftaħar berf ħaġa, però il-fiduċja tiegħu mhijiex falla. Li kieku hija falla, il-ħajja tagħhom tidher. It-trasformazzjoni naraw f'Abraham minn bniedem komdu, bniedem xamplat f'pajjiżu, kien lest li jgħix ta' nomadu, jgħix fit-tinet. Għaliex? Qed jemmen falla. Li Abraham qed jistenna dik il-belt, mhux vera, illi wedu Alla. Fil-Galatin 3 Pawli għamilina ċara minn huma uliet Abraham. Galatin 3 vers 7 jgħidilna kunu mela qafu illi dawk li huma tal-fidi, dawn huma uliet Abraham. Sempliċi. Dawk li huma tal-fidi, dawk li jirċievu il-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu iħadnuh bħala l-ankra tat-tama tagħhom għaż-żmien u l-eternità. Dawn huma uliet Abraham, dawn u mhux oħrajn. U aktar quddiem jalaq biex jgħid, jekk mela intom ta' Kristu, intom mela nisel Abraham u allura werrieta skont il-weda. Jalla dan ir-ritratt li l-Bibja tagħtina dwar Abraham jolqotna biżżejjed biex narifa bħalma Alla tratta ma' Abraham kapaċi jitratta miegħi. Minix aħjar minnu. Membru tal-umanità bħall-oħrajn. U allura jekk ta' bilħaq irid ikollna fiduċja
għal-ġejjieni. U li nkunu nafu minn issa se tkun id-destinazzjoni tagħna, infern jew ġenna. Ejjew naċċertaw ruħna li aħna wlied Abraham. Billi bħala Abraham emminna f'Ġesu Kristu, Abraham emmen fih qabel ma Ġesu twieled. Aħna nħarsu lura lejn il-ġraja ta' Ġesu li twieled, għex ħajja perfetta, miet u kien rxuxtat u tara lura fis-smawiet. Ġesu lil-Lut għalilhom Abraham feraħ meta ra l-jum tiegħi. U raħ u feraħ kif raħ? Meta jgħix 2000 sena qabel ma twieled Ġesu 2000 sena. Raħ bil-fidi. Raħ bil-fidi. U l-istess ħaġa ħna. L-istess ħaġa ħna. Dik il-ġrajja ta' Ġesu Kristu hija t-tama tagħna. Hija t-tama tagħna kif Alla fil-milja ta' żmien bagħat l-ibnu, imwieled minn mara, imwieled taħt il-liġi biex jifdil il-dawk li huma taħt il-liġi biex nirċievu l-adozzjoni bħala uliedu. U la darba aħna uliedu, Alla tagħna l-ispirtu tiegħu fi qlubna jgħid Abba Missier, dak l-istess spirtu li qed jittrasformana, qed jibdilna, qed iġibna nixbħu lil Ġesu. Qed jagħmilna ċittadini deni tas-saltna tas-smawiet. Amen.